l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-jum dinji tarfin dwar l-obeżità, il-Gvern ħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet numru ta' inizjattivi li pajjiżna qed jieħu biex jindirizza l-obeżità. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewetjena Bela u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja spjegaw li eluf ibatu minn piż żejjed f'pajjiżna. Fl-istess konferenza s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, saħqet li l-obeżità hi sfida globali tas-saħħa li taffettwa miljuni ta' nies u semmiet kif Malta għandna ċifri għolja ta' piż żejjed u obeżità. Issemma kif il-Gvern diġà qed joffri numru ta' servizzi biex jgħin persuni li jbatu mill-obeżità filwaqt li għaddejja ħidma wkoll biex tiġi mnedija strateġija nazzjonali biex tindirizza din l-isfida. Il-Ministru Abela qal kif permezz ta' dan il-jum dinji qed ikompli jiżdied l-għarfien dwar l-obeżità u enfasizza fuq l-importanza tal-prevenzjoni. Wieħed minn kull 4 Maltin u Għawċin isofru minn din il-kundizzjoni li twassal għal aktar mart serju bħal pressjoni għolja, mart tal-qalb, problemi bil-ġogi, iktar riskju għal diversi cancers. Aħna kommessi li b'mod holistiku u b'investiment serju nipprovaw kemm jista' jkun intaffu din il-marda. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja semma kif l-obeżità tolqot ukoll lill-anzjani fejn taffettwa numru ta' kundizzjonijiet li jimpattaw is-saħħa tagħhom.